Wara li nsowi daħlu kawża brabta mal-avviż legali fuq il-billboards fil-Partit Nazzjonalista s-swaba qed iduru lejn Karol Aquilina, konsulent ewlieni tal-kap Simon Busuttil. Aquilina huwa wieħed mill-avukati li qed jirrappreżenta l-Partit Nazzjonalista f'dan il-każ li jaħdmu fuqu hemm ukoll il-Viċi Kap Beppe Fenekadami u d-Deputat Jason Azzopardi. Dawk li fil-partit ma jarawx għajn majn mal-kap ħadu l-okkażjoni biex fl-aħħar fetħula kontra s-sindku tas-Siġġiewi u l-kandidat għall-elezzjoni ġenerali. Buħud fid-Dar Ċentrali jinstemaw jgħidu kif dan il-każ il-Partit Nazzjonalista waqa' għaż-żuffjett għax der li ma jafx fatti bażiċi brabta ma' meta kellu jdaħħal l-appell. Fost dawk li internament jaqbżu għall-Aquilina hemm David Aġus, iżda meta mitlub jagħti spjegazzjoni tax-ġara ma kienx kapaċi jagħmel dan. Naħseb li hemm soluzzjoni għaliha u dik jitkellmu wkoll l-partit fil-mument opportun. Ftit tal-ġimgħat ilu l-imħallef Jacqueline Padovani Grima laqet mandat tal-Partit Nazzjonalista u temporanjament waqfet it-tneħħija ta' billboards tal-partiti politiċi skont pubblikazzjoni ta' avviż legali ġdid. Il-pass li kien imiss kien li fi żmien 20 jum il-Partit Nazzjonalista jiftaħ kawża. L-20 jum skadow it-32 ta' Mejju, iżda dan ma sarx. Tal-Partit Nazzjonalista inqabdu fuq siq waħda. Fejn ma daħliġ fil-ħin. Naħseb li xi ħaġa legali li wieħed irid jitkellem wara mal-uffiċjali tal-partit.